Enrica, tfajla li fiċ-ċokon iż-żożija tagħha laħqet il-perfezzjoni u l-mulej xtaq li joħodha miegħu sabiex tgawdih fejn m'hemmx aktar tbatija u tieħ il-qalb. Issa Enrica se tgawdi dak kollu li aħna mixjin leħ. Kliem Father Claude Portelli waqt il-qudiesa taċ-ċelebrazzjoni ta' ħajjet Enrica Mifsud Bonnici, tfajla li tilfet ħajjitha ġimgħa ilu. Waqt il-qudiesa li saret is-sibt filgħodu fil-Knisja ta' San Ġiljan u li kienet immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Kalja Kurmi, spikkaw il-ħwejjeġ ikkuluriti li libsu daw kollha li attendew, hekk kif mitlub mill-qraba ta' Enrica bħala simbolu tal-pożittività u l-imħabba tremenda li ħalliet wara iċ-ċkejkna Enrica. Enrica Mifsud Bonnici tilfet il-battalja kontra l-Marta tal-kanċer fl-età tenera ta' 13-il sena. Tul il-mumenti diffiċli tal-marda tagħha hija dejjem żammet bis-sima fuq wiċċha u ġiet deskritta bħala anġlu li ffaċċja l-marda li kellha b'kuraġġ. Id-donazzjonijiet li nġabru matul il-qudiesa tal-aħħar tislima lil Enrica ingħataw kollha lil Putin Kers fuq xewqa tal-familja ta' ċkejkna. Preżenti għal din il-qudiesa kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Rindelija, il-viċi kapijiet, ex kapijiet u diversi membri parlamentari nazzjonalisti.